Persuni bil-kanċer iħabtu wiċċhom ma' sfidi finanzjarji, fiżiċi u emozzjonali, inkluż il-bżonn li jmorru regolarment tal-kura xi drabi aktar minn darba fil-ġimgħa, anke meta jkunu għajjanin jew dgħajfin. U għaffek li ser ikun qed jgħin it-tieni van mammar b'mod professjonali sabiex iġib is-servizz ta' kura tal-kanċer eqreb lejn il-pazjent. L-aktar f'sitwazzjonijiet fejn dan ma jkunx jista' jew ikun diffiċli għalih jasal fl-isptar tal-onkoloġija. Il-van joffri trattament u kura direttament fil-komunità, kemm fid-djar tal-pazjenti kif ukoll fil-postijiet tax-xogħol. Dan jagħmel differenza wkoll għal dawk il-pazjenti li għadhom żgħar fl-età, illi għadhom jaħdmu qed jippruvaw iżommu ħajja kemm jista' jkun normali minkejja l-isfida tal-marda. F'sena li ilu jopera, l-ewwel van ħaffef il-ħajja ta' diversi pazjenti. Grazzi għal dan il-unit ilħaqna 53 pazjent u għamilna 300 intervent fid-djar tan-nies. L-etajiet huma bejn 27 u 89 sena, ġifieri ir-range tal-poplu Malti li lħaqna huwa mhux biss dawk li huma ikbar fl-età imma anke lħaqna dawk li huma iżgħar fl-età u qegħdin ibatu b'din il-mard. U bit-tieni van issa ser jiġu ingaġġati aktar nurses sabiex joħorġu fil-komunità u jilħqu lin-nies li jkunu għaddejjin mill-marda tal-kanċer. Meta rajna li dan il-proġett tant kien hemm bżonnu, l-antana kien li jkompli dal-proġett u jissaħħaħ. U kull bambin irid bil-kampanja li għaddejja bħalissa ta' din is-sena, hopefully nagħmlu l-istess ħaġa s-sena d-dieħla ġewwa l-Gżira Awċija. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela tkellem dwar il-kuxjenza li qed qajjem il-kampanja Pink October Movember Malta u faħħar il-provvista ta' servizzi essenzjali li qed jgħinu lil pazjenti jirkupraw is-saħħa u l-benessri tagħhom wara l-kanċer. Dan huwa l-11 il-proġett li l-Fondazzjoni Marigold wettqet fil-qasam tas-saħħa nazzjonali.